Nilqawkom programm ieħor mis-sensiela Skoprina. Fil-programm tal-lum ser nitkellmu dwar Knisja ta' Santun Baldeska ġewwa Raħal Ġdid. Magħna fl-istudju għandna lil Dr. Merċija fejn miegħu ser insirina fuq iktar dwar l-istorja ta' din il-Knisja. Però, qabel ma nitkellmu miegħu, ser ngħaddu mill-ewwel għal feature qasir fejn ser introduċilna dan is-suġġett tal-lum. Kif ukoll intervista qasira ma' Father Mark Andre li huwa l-kappellan ta' Raħal Ġdid fil-preżent. Ngħaddu għal feature. Nilqakom magħna hawnhekk ġewwa l-Kappella ta' Santun Baldeska f'Raħal Ġdid fejn magħna llum għandna lil Father Mark Andre u ser ikun qed tkellimna fuq din il-kappella. Kemm ilha l-inbniet din il-Knisja u f'liema żmien inbniet? Il-Knisja nbniet fl-1630 kien fi żmien il-Gran Mastru Antoine de Paul, dak li rrid iwaqqaf hawnhekk ir-Raħal ta' Raħal Ġdid li taħ l-isem tiegħu fil-fatt Pawla u xtaq li jkun hawn knisja wkoll f'din il-lokalità u ddedika lil Santu Baldeska li xu kien devot tagħha dinha kienet qaddisa tal-ordni tal-kavallieri wkoll, jiġifieri anke tidher mill-libsa tagħha li hija bis-salib abjad tal-ordni fuq sidra u xtaq allura li l-Knisja tkun dedikata lilha. Ovvjament il-Knisja kienet ħafna iżgħar dak iż-żmien, kienet tasal biss sal-ewwel navata u mbagħad fil-bidu tas-seklu 20 il-Knisja tkabbret minħabba li Raħal Ġdid beda jikber ħafna x'għamel żmien twil, il-popolazzjoni kienet żgħira. U meta il-popolazzjoni bdiet tikber, il-poplu ħass li l-Knisja kellha titkabbar u tkabbret fil-bidu tas-seklu 20 ħadet diversi snin biex tkabbret u ttawlet ftit il-korsija u nbidlet ukoll id-dedikazzjoni tagħha fil-fatt mbagħad ġiet iddedikata lil qalb ta' Ġesu, imma baqgħet magħrufa dejjem bħala l-Knisja ta' Santu Baldeska. Xi tgħidilna fuq l-istorja ta' din il-kappella? Għandha storja interessanti għax tirrifletti l-istorja ta' Raħal Ġdid, jiġifieri minn bidu daqsxejn ċkejken, bidu wiebes, jiġifieri għaliex għal-bidu n-nies qishom ma tantx tħajru li jiġi qogħdu hawn allura baqgħet żgħira ħafna. Mbagħad meta Raħal Ġdid baqa' jikber, speċjalment wara l-ewwel gwerra u fi żmien it-tieni gwerra dinjija, Raħal Ġdid kiber ħafna, anzi fil-50s kien laħaq anke popolazzjoni ta' 14,000, inħassu bagħad il-bżonn li tinbena knisja oħra. U għalhekk mbagħad din il-knisja issa waqgħet daqsxejn lura għaliex l-attenzjoni tal-poplu anke tal-kappillani u tal-kleru kellha tkun fuq il-bini tal-Knisja l-kbira li ħafna enerġija. Allura mbagħad issa dal-aħħar li din il-Knisja reġgħet bdiet tintaraf il-ġmiel tagħha u bdejna nippruvaw napprezzawha ftit iktar. Mir-riċerka li għamilna nafu li din il-kappella llum il-ġurnata tinfetaħ biss għall-okkażjonijiet. Xi tgħidilna dwar dan? Sfortunatament ilha diversi snin kienet għamlet diversi snin kienet magħluqa, kienet ftit kienet tinfetaħ. Issa qed nagħmlu l-isforz tagħna biex niftuha kemm jista' jkun sar matul din is-sena ħafna xogħol ta' manutenzjoni fiha, fadal ħafna x'isir, u qed nippruvaw niftħuha skont il-bżonn. Sfortunatament mhux prattiku li niftħuha aktar regolari għax anke ħabba l-quddies u hekk il-Knisja Parrokjali qiegħda fil-qrib u m'għandniex biżejjed saċerdoti biex niddedikaw qassis li jqaddis hawnhekk ukoll. Aħna nixtiequ li tkun tinfetaħ ftit iktar regolari u iktar ta' spiss, imma ovvjament tiddependi ħafna minn dawk li jaċċettaw li jkunu volontiera li jqogħdu għassa mal-Knisja meta tkun miftuħa. Ġieli għaddis f'din il-kappella? Iva, għaddis f'diversi okkażjonijiet, is-soltu nqazzsu hawnhekk kull sena fil-festa ta' Santu Baldeska li tiġi fl-aħħar ta' Mejju. Imma mbagħad ukoll f'okkażjonijiet differenti matul is-sena, speċjalment is-sena l-oħra meta konna qegħdin niċċelebraw l-anniversarju minn 50 sena mill-konsagrazzjoni tal-Knisja Parrokjali u għamilna qudis hawnhekk biex infakru meta l-ewwel darba s-sagrament ittieħed minn hawn fil-Knisja Parrokjali l-ġdida. Kif ukoll isiru xi okkażjonijiet oħra żgħar matul is-sena għal żmien il-miliet u fi żmien il-ġimgħa l-kbira li jkollna wkoll qudies hawnhekk. Min huwa responsabbli tal-Knisja llum il-ġurnata? Aħna għandna żewġ volontiera li jieħdu ħsieba bejniethom kemm jista' jkun, jiġifieri jiftħu jagħlqu jnattfu jarmaw iżarmaw. Ovvjament dejjem tkun tixtieq iktar nies biex jgħinuhom, imma naħseb li qed jagħmlu biċċa xogħol tajba anke bejniethom. Grazzi ħafna tal-li kont magħna, ngħaddu lura fl-istudju ħalli nsiru nafu iktar dwar din il-kappella. Nilqawkom lura fl-istudju, nispera li sibtu l-feature interessanti. Kif qedtilkom qabel magħna fl-istudju għandna lil Dr. Merċija li miegħu ser li huwa senior lecturer fl-Università Malta. Grazzi Simon tal-li irqad l-istedina tagħna tal-lum. Grazzi tal-istedina. Tista' tgħidilna ftit kif Dr. Merċija u l-Knisja ta' Santu Baldeska huma relatati ma' xulxin? Huma relatati għal numru ta' raġunijiet l-ewwel nett jiena trabbejt Raħal Ġdid, dik l-ewwel relazzjoni. Tieni relazzjoni ġejja mill-fatt storiku li jiena nistudja l-istorja u kemm storja l-aktar storja soċjali u
u koll għamilt numru ta' riċerka fuq il-raħal ġdid, kemm kontemporanja, li joħorġu numru ta' stejjer fuq nies fil-feature tal-parroċċa u koll għamilt riċerka u koll anki tmullura anki għal żmien meta bniet il-Knisja. Meta norik dan ir-ritratt? Fiex ifakrek u x'taf tgħidilna dwar dan ir-ritratt? Dan ir-ritratt għandu żewġ nistgħu ngħidulek isien. L-ewwel nett ovvjament da jirrappreżenta t-tkabbir meta beda tkabbir tal-Knisja dan wieħed minn numru ta' ritratti kien hemm ma dak huma beda tkabbir infatti ġej jibda jidher il-ġebel. Biss ittieħed eżatt qabel ma bdew waqgħu allura għandna ritratt preċiż ta' kif kienet tidher din il-kappella qabel ma tkabret. U għas kif kienet tidher minn barra. Infatti jidher ċar li meta huwa fatt magħruf li dik kellha meta anke bniet kellha tiġi ħafna ikbar milli hi. Bnew dik li il-navata ta' wara u għalqu il-faċċata. Fatt il-faċċata hija magħluqa b'mod plejn ħafna x'kienet se tkompli titwal dik il-Knisja. Hemm anki numru ta' affarijiet ta' kurjożitajiet li jidhru hemmhekk u għadhom ukoll marbuta mal-Knisja, inkluż iż-żewġ tiqniepel qodma tagħha li qegħdin hemm u nżammu qatt ma nqalgħu għas-sempliċi raġuni li dawk kienu jintużaw biex kienu jagħtu is-sinjal meta kienet għadha f'Malta il-pjena kapitali. Allura meta mbagħad il-pjena kapitali ma baqgħetx issir fil-pubbliku imma kienet issir fil-privat ġol ħabs stess, in-nies kienu jafu li persuna ġiet iġġustizzjata għax eżatt wara huma kienu jagħtu s-sinjal. Forsi hemm ukoll ċertu element ta' anke ta' storja marbuta anki kemm mal-istorja lokali u anke mal-istorja Maltija. Kif nibtet id-devozzjoni li Santu Baldeska għaliex propju lil Santu Baldeska u mhux lil xi qadies oħra? Santu Baldeska ġiet iddikjarata bejata mill-Papa Sistu V fl-1593. Issa, il-persuna dak iż-żmien responsabbli mit-teoloġija fil-Vatikan kien wieħed Malti, ċertu Leonardo Abela. Dik l-ewwel konnessjoni. Leonardo Abela kellu l-villa tiegħu ftit il-bogħod minn Raħaġġid mhux Raħaġġid imma Ħal Tarxil li għadha teżisti fiċ-ċentru tal-post. Ovvjament hawnhekk għadha ma bdietx l-ebda kostruzzjoni l-ħaġdit għadu għaskem marruf Raħaġġid kien marruf bħala Ħal Saflieni għax kif għal anke tajb il-kappennan it-titlu ngħata l-isem ħalsem il-Gran Mastru ma kulħabba jafu bħala Casal Nuovo li bil-Malti tiġi Raħal ġdid. Kien għadu għaliqi li kien jestendi minn aktar bil-fuq minn dik l-Nisja sal-Marsa. U li ġara kien li kien hemm kemm il-Gran Mastru de Pol u fi żmienu kien hemm ukoll il-Gran Priur li kien ta' oriġini Maltija, Salvatore Imbrol, li ovvjament wara li kien hemm din id-dikjarazzjoni li Baldeska li kienet minn Kalċinajja ġiet iddikjarata bejata, xtaqgħu li jkun hemm knisja iddedikata għalila. U meta ddeċidew li jibnu din il-knisja iddedikaw għal Santu Baldeska, anki jekk qatt ma rnexxielhom jibnuha kompletament kif qed qabel minn nofsa biex xorta hija kappella li kienet tiffunzjona b'mod regolari u l-kwadru li hemm fil-ġenb illum qabel kien fil-faċċata għax kien isegwi tal-kwadru tal-Maġġur. Infatti meta tkabret il-Knisja, devozzjoni xorta baqgħet ġie kreat kappellun fejn qabel kienet id-dar tar-rettur tagħha u dal-kappellun ġie dedikat lil Santu Baldeska. Hawn xi knies jew niċeċ oħra dedikati li Santu Baldeska? Niċeċ ma naħsibx ma nistax ngħidlek ma naħsibx li hawn. Fuq knejjes definittivament Malta m'hawnx. Hemm waħda dedikata lilha Pisa, Vordieri, għaliex ovvjament il-post minn fejn ġiet Kalċinajja hija belt viċin Pisa, biss le waħda mill-ftit uniċi naħseb hija t-tieni knisja li ddedikata waħda minn tal-ewwel li ġiet iddedikata għal Santu Baldeska tant u għalhekk għandha ċertu importanza li fis-seklu bdew fl-aħħar tas-seklu 17 u mbagħad komplew fis-seklu 18 dawk li jsejħu l-Bolandisti li bdew jagħmlu l-ħajja tal-Qaddisin
il-Knisja ta' Santo Baldeska tidher u tissemma f'dan il-volum li kien jiġi publikat barra. Vordri dik turi l-importanza li kellha fl-istorja. Mhux biss allura issa lokali, imma anke fl-istorja reliġjuża tal-kult Kattoliku Ruman. Kif semma Father Mark fil-feature, nafu li l-kappella tinfitaħ għal okkażjonijiet biss. Barra minn hekk mir-riċerka li minna nafu wkoll li kienet tintuża wkoll bħala storm. X'taf tgħidilna dwar dan? Li ġara kif qal tajjeb li qabel żmien prattikament bdiet tintuża l-Knisja l-kbira, kien hemm problemi kbar ħal ġdid għax bdiet tikber il-festa ma kellhomx inħażen ma rridux jingħataw permessi biex jibnu maħżen, allura għal ċertu żmien kienu jqiegħdu l-affarijiet tal-festa fiha, mbagħad ingħataw il-permess biex jinbena l-maħżen u bdiet tiġi liberata u bil-mod reġgħet reintegrata u miftuħa l-pubbliku. Grazzi ħafna, b'dek dik il-mistoqsija wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor. Grazzi mill-ġdid tal-ilqajt l-istedina tagħna tal-lum. Grazzi lilkom it-telespettaturi tal-ilqajt l-istedina tagħna llum biex terġgħu sseguna sakemm nerġgħu niltaqgħu saħħit.